Taħsebfuq il-Young Entrepreneurship għaw Malta? Għawn potenzjal kbir li jikun għawn iktar intraprizi miftuħin mill-żgħażagħ, ġifri meta nitkellmu żgħażagħ ġifri bejn 18 u 30 sena. Potenzjal li maħniex qegħdin nużawh, naħseb li huwa xieraq li nużawh għaliex b'hekk jista' jfri joħloq iktar xogħol u iktar impjiegi f'Malta għalkemm is-supply ta' ħaddiema hija vera limitata, imma still nistgħu nużaw dan il-potenzjal u b'hekk ukoll iżid il-dħul ekonomiku li jġenera iktar dħul fil-pajjiż. Naħseb li ż-żgħażagħ għandhom jinvolvu lilhom infushom f'faqdiet differenti biex minn hemm iġibu l-skills li neċessarji, il-ħiliet neċessarji biex joħolqu l-business tagħhom, l-intrapriża tagħhom biex joħolqu prodotti ġodda u jkunu jistgħu jibdew il-business tagħhom minn ta' età żgħira. Jien naħseb li fil-waqt li jżidu l-sforzi biex nżidu informazzjoni u nżidu ammont ta' għajnuna li qed tingħata liż-żgħażagħ b'mod speċjali sabiex ikunu jistgħu waqfu l-intrapriża tagħhom, naħseb li fadal iktar xisir. Fadal iktar xisir b'mod speċjali sabiex il-proċess li inti tibda intrapriża privata tiegħek bħala żagħżugħ jew żagħżugħa tkun iktar simplifikata. Jiġri naħseb li hemm bżonn iktar simplifikazzjoni tal-proċess u ovvjament iktar għajnuna, hemm bżonn ta' iktar one-stop shops li jgħinu liż-żgħażagħ ikunu ta' rizorsi għaż-żgħażagħ sabiex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jkunu jafu iktar kemm hija faċli li twaqqaf l-intrapriża tiegħek. Għalissa as such ma naħsibx li qed jagħtu ħafna importanza, għal għavol li għandek MEP Miriam Dalli qegħdin jippromuvu l-fatt li iż-żgħażagħ li truf intrapriża, naħseb li jiena hija xi ħaġa pjuttost pożittiva kemm għajna iż-żgħażagħ kif ukoll l-ekonomija Maltija u l-ekonomija Ewropea. Però għal darbuħa naħseb li qed hemm ħafna xi jsir u l-importanza rispett ta' fejn jidħol iż-żgħażugħ għandu jiġi aktar itħassu bi promoted fede. Il-Youth Entrepreneurship beda jiena ta' importanza ftit ta' żmien ilu imma naħseb li jagħtaw bżonn iktar enfasi kemm minn naħa tal-istituzzjonijiet u anke minn naħa miż-żgħażagħ li jemnu fihom infushom li jistgħu jkunu kreattivi, joħorġu b'idea u jekk ikunu qed jgħinu kemm ilhom infushom u kemm il-komunità billi jżidu x-xogħol. Sfortunatament din hija topic li kombinazzjoni qed nitkellmu ħafna u naħdmu ħafna fuqha. Nemmnu li sfortunatament m'hemmx biżejjed awareness u promotion fuqha. Li hija topic daqshekk importanti, l-affarijiet għall-istudenti mhumiex daqshekk preżentabbli. Taħseb li hawn Malta iktar faċli biex tiftaħ business? Jiena li jiena għawċi naħseb li bejn Malta u għawdex iva u aktar faċli għax hawn għandek suq ikbar. U għandek mhux is-suq biss Malti, suq lokali m'għandek ukoll l-opportunità għal suq iktar Ewropej. Se intendi barra minn Malta, konsidering iċ-ċokkon li aħna li aħna gżira wkoll. Hemm iktar opportunitajiet u b'hekk li jagħti iktar flus lura għal dak l-ammont li tinvesti. Taħseb li hawn l-awtoritajiet neċessarji biex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jiftħu l-biżniss tagħhom u minn hemm javanzaw bil-intrapriża li jkunu fetħu. Mela minn survey li rajt ftit ilu fuq l-internet. Uriet li Malta huwa wieħed mill-iktar stat membri fl-Unjoni Ewropea li hu diffiċli biex tiftaħ business. Ir-raġunijiet huma varji, fosthom burokraziji, fosthom anke mentalità u kultura li jisma' huwa diffiċli jaqtawlek qalbek u għalhekk kif qed qabel inħoss il-liżżas għandhom xi ħadd jgħallimhom biex jidaħlu iktar fiduċa fihom infushom biex ikunu kreattivi. Naħseb li saret iktar faċli, jiġifieri dal-aħħar saret iktar faċli. Ovvjament bidħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea saret dejjem iktar faċli u saret dejjem iktar però demanding, jiġifieri żdiedu l-bżonnijiet għaliex inti issa qiegħed tikkompeti f'suq globali. Dan ovvjament joħloq opportunitajiet, però ovvjament ukoll minn naħa l-oħra joħloq sfidi ġodda. Fil-waqt li naħseb li huwa sar iktar faċli li toħloq intrapriża, daqshekk naħseb li fadal iktar xi jsir kif qed qabel biex jiġi simplifikat il-proċess. Illum il-ġurnata biex inti tibda from scratch, meta inti tkun għandek żgħażugħ u m'għandek l-ebda kapitali la minnha ta' ġenituri kif ukoll mill-ebda bank hija pjuttost diffiċli. U b'hekk infatti naħseb jiena huwa importanti li jkollok istituzzjonijiet bħal huma l-Unjoni Ewropea jew inkella jinnaf partiti jew gvern li jissussidjaw dawn l-idejat ta' żgħażagħ. Kif ukoll
naħseb li l-lum il-ġurnata hija diffiċli biex iż-żgħażagħ jiftħu intrapriża lihom u li b'xi mod il-gvern kif ukoll l-università għandhom jaħdmu jitfit sabiex jagħmlu aktar possibbli għas-żagħżugħ. Ma naħsibx u jekk hija faċli jiena personalment ma nafx biha. Kif qed lek qabel naħseb waħda mill-iktar affarijiet li l-gvern ukoll entità inkonċernata għandha bżonn taħdem fuqha hija aktar information fuqha ġifieri. Sepp li l-Unjoni Ewropea iffaċilita dal-proċess li nistgħu niftħu biznis bħala Zaza ha' Malta? Insemmi biss l-Erasmus Plus li joffri l-opportunità li l-Zaza li mhumiex qegħdin jistudjaw li jmorru għal placement għal xi żmien temporanju barra mill-pajjiż, jaraw industri forsi fl-istess qasam, fl-istess settur, kif jaħdmu jistgħu jieħdu anke xi idejat jew anke xi opportunitajiet minn hemmhekk. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea minn dak l-aspett biss diġà huwa pass il-qudiem. Biex tgħin iktar biex intraprizi jinfetħu iktar miż-żgħażagħ hawn Malta. L-ħiliet li jistgħu jakkwistaw iż-żgħażagħ f'Malta huma varji għaliex l-Ewropa tagħti diversi fondi biex daw ikunu jistgħu jiftħu l-biżniss tagħhom minn tagħha żgħira. Hemm diversi proġetti tal-Ewropa li jistgħu japplikaw jieħdu l-fondi minnhom u b'hekk iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jiftħu l-biżniss tagħhom tagħha żgħira. L-Unjoni Ewropea naħseb li t-taffiċilita diversi modi. Jena fil-Kunsil Nazzjonali taż-żgħażagħ, ovvjament aħna nkunu attivi anke fuq livell Ewropew, morru meetings anke fi Brussell u parti mill-ħafna aġendi ta' konferenzi u workshops li mmorru dejjem tista' tgħid kważi dejjem ikun hemm slot fuq Youth Entrepreneurship biss. Ġifieri iva minn naħa ta' Brussell mill-qalba tal-Unjoni Ewropea qed jaraw li jippuxjaw xi mod, ħafna nies jaraw xi mod kif tista' tittekilja l-youth unemployment kbir li hemm f'pajjiżi oħra. Naħseb li iva, imma naħseb li Malta għandna nieħdu iktar għaw xi jaqdiet imma naħseb li għandhom jiena taw iktar saħħa biex aħna nikkupjaw dak li hemm fi Brussell. Naħseb li iva l-Unjoni Ewropea definittivament għenet sabiex tiffaċilita l-proċess u barra minn hekk ngħid iktar milli għenet biex tiffaċilita l-proċess għenet sabiex is-suq ta' persuna li tiftaħ intrapriża kemm jekk użażuha u anke jekk mhux, imma illum għandu platform ikbar għandu platform Ewropew jekk mhux globali. Qed tipprova tagħmel iż-żgħażagħ aktar jafu x'hemm mhux m'hemmx minn aspett ta' Unjoni Ewropea. Infatti qed ikun hemm meetings bejn għadiet barra minn Malta bħalma t-Turkija bħalma minnux kien hemm huma sabiex iż-żgħażagħ ikollhom idea ċara ta' x'inhu jiġi u mhuwiex. U dawn huma affarijiet li bħal waħda mill-organizations li ġew minnhom jiena ġew Workers Union Youth qegħdin jaħdmu sabiex jippromovu l-idea li isma' l-avolja nżagħżugħ xorta waħda tista' timxu l-qudiem fil-ħajja qed tiftaħ intrapriża. Vera forsi mhux se kolk il-kapital bħal wieħed li għandu 40 sena, iżda xorta waħda tista' tasal dak il-punt. Ma naħsibx u naħseb li l-aħjar għażla hija kemm l-Ewropa u l-gvern fuq livell nazzjonali u internazzjonali għandhom jingħaqdu flimkien u minn flok ikun hemm diversi skemi differenti biex jittakeljaw din l-issue għandhom jingħaqdu flimkien biex ovvjament iż-żgħażagħ jieħdu din l-inizjattiva.